Nawel tanti grazzi ħafna tal-li tinsab ħdejja u jiena mill-ewwel se nsaqsik fuq ix-xogħol li ħankunu qed nitkellmu fuq illum forsi tirrakkunta li ftit anke fuq l-istorja u l-ħsieb li hemm wara dal-ktieb. Mela, il-ktieb jismu Vroom l-istorja tal-karozzi u kif jgħid it-titlu huwa l-istorja ta' kif bdew il-karozzi dwar l-ewwel karozza li saret minn Joseph Cugnot illi kien bnija mill-linjam u l-magna kienet magħmula qisha tipo ta' kitla u kienet timxi bil-fwar. U minn hemm tkompli kif żviluppat il-teknoloġija tal-karozzi ftit l-istejjer tan-nies li kienu involuti f'din l-istorja u mbagħad nibqgħu mixjin sal-karozzi tal-lum il-ġurnata. Huwa ktieb edukattiv, imma fl-istess ħin l-udjenza hija waħda li tibda minn pjuttost żgħira, ngħid tajjeb? Iva, huwa immirat għal tfal ta' qisu 7-8 snin il fuq, però huwa ktieb li anki udjenza adulta tieħu gost taqrah ukoll għax ngħid għalija jiena qatt ma kont ironikament xi ħadd intis ħafna fil-karozzi, anzi ma kienu jinteressawni assolutament xejn. Imma meta ġejt biex nittraduċi dan il-ktieb, tant tħalt fiha l-ħaġa li vera ħadd gost nitgħallem, tallimt ħafna u sirt napprezza din l-invenzjoni iktar. Jiena nsertajt bħalek fejn jidħlu karozzi ġifieri naf forsi l-affarijiet bażiċi. Hemmhekk kont qed tispjegali li hemm stejjer osra fil-ktieb qed nifhmek tajjeb? Iva, hemm stejjer dwar individwi li kellhom x'jaqsmu mal-iżvilupp ta' din it-teknoloġija. Pereżempju, hemm storja ħelwa ħafna dwar Bertha Benz li kienet il-mara ta' Benz u ir-raġel tagħha kien qed iżomm lura milli jittestja l-karozza b'mod estensiv. Allura din qabdet, ħadet l-ulieda u telqet għal vjaġġ twil fil-karozza. U waqt li kienet għaddej f'dan il-vjaġġ bdew jinqalgħu l-intoppi, irranġathom, sewwiet il-karozza b'diversi modi. U grazzi għal dan il-vjaġġ mbagħad il-feedback li tat lir-raġel tagħha tejjeb il-karozzi u kompla l-iżvilupp minn hemm, dik waħda mill-istejjer. Tajjeb ħafna, tippermettili nsaqsik għalfejn minn tant xogħlijiet għażilt li titraduċi proprju din? Kien il-pubblikatur, il-Merlin Publishers li approċċjani biex naqleb dan il-ktieb għal Malti u kien jaf l-interess tiegħi fil-karozzi kien zero. Però jaf ukoll kemm joġbuni l-illustrazzjonijiet fil-kodba ta' tfal. U dawn l-illustrazzjonijiet vera sbieħ. Allura qed ħanidħol għal din l-isfida, ma naf xejn, ħanitgħallem dwarha, imma ħadd gost ħafna nagħmlu dan il-ktieb. Jekk ikoll insaqsik, jekk forsi hemm xi parti għal qalbek iktar minn oħrajn jew favorita tiegħek minn dan il-ktieb? L-iktar li laqtitni hemm storja dwar dan il-ġuvni Pollak, għax il-ktieb huwa maqlub mill-Pollak. Fil-fatt huwa miktub minn Misha Lesniewski u għawdi l-istorja li vera uġbitni dwar dan iż-żagħżugħ kien jismu Jerzy Jedlinski illi ddeċida li jdur id-dinja kollha isuq karozza. U kien telaq propjament mill-Polonja, kien telaq ma' tnej oħra minn sħabu, imma sħabu kienu qataw qalbhom matul dan il-vjaġġ, imma hu kompla kien sab kelb u mbagħad u kompla jivvjaġġa mal-kelb. Il-karozza kienet kellha ħafna ħsara, kellu jibdel il-karozza, kien telaq fuq vapuri biha, kienet ħatgħaddi minn fuq ferrovija wkoll. Imma fl-aħħar irnexxielu idur id-dinja isuq karozza u din vera laqtitni din l-istorja. Dan mhux l-unika xogħol tiegħek. Għandek oħrajn xi tgħidli fuqhom u x'jispirak b'mod inġenerali biex tpoġġi bil-qiegħda titraduċi jew tikteb? Mela, bħala stejjer li ktibt jien għandi żewġ kodba, għandi tnej fil-kamra ta' Jonas u tal-Forn. U mbagħad għandi sensiela oħra qisu daqs 16 u 17 il-ktieb ieħor illi huma traduzzjonijiet. X'jispirani xejn u kollox bażikament għax qed ngħidlek xi ħaġa li tolqotni jew inkun f'ċerta burdata jew xi ħadd jgħidli xi ħaġa, tixel bozza letteralment naf li klixe ma' hekk tixel bozza u mbagħad insegwi dik il-bozza u nara fejn toħodni.
Dan ix-xogħol rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. X'tfisser għalik, x'tfisser għall-karriera tiegħek? Bħala ma tantx nieħu gost nara bħala karriera, iktar nieħu gost nara bħala il-gost illi naqsam dawn l-istejjer mal-qarrejja. Jiena inħobbhom ħafna l-qarrejja u għax inqarrej ukoll u naf x'gost nieħu jiena meta nkun qed naqra. Allura dik hija l-iktar ħaġa importanti għalija li nkun nista' nittrażmetti dan il-gost lil qarrejja oħrajn. Qed nitkellmu li naqsmu l-gost ma' ħadd ieħor jekk forsi hemm xi studenti żgħażagħ jew forsi anke min qed jarana li jixtieq li forsi qed baqalu bżonn dik l-imbuttatura li jagħmel kuraġġ jaqra iktar u jibda jikteb. X'parir ittieħ? Li ma jaqtax qalbu għax kulħadd għandu xi ħaġa illi toġbu, xi ħaġa li tispiraħ, xi ħaġa li tiġbdu u kodbaw dwar kollox. Allura kompli fittex, tiddejjaqx, taqtax qalbek, xi ħaġa ħassib. Għajnejk jixgħalu meta titkellem fuq il-kodba nittama li mhux se nkunu qed naraw daqshekk mix-xogħol tiegħek anzi rridu naraw iktar. Għandek xi ħaġa f'moħħok bħalissa għaddejja? Il-problema mhux għandi xi ħaġa, il-problema hija biex innaqqas mill-affarijiet li għandi għaddejjin f'moħħi għax dejjem nara x'nivvinta. Ma nistax nisraqlek xi kurzita fuq xi xed taħdem bħalissa? Hemm ħafna affarijiet għaddejjin. Ħafna truf. Eżatt, għad m'hemm xejn daqshekk imlaħħam biex insemmih għax. Naf li għandek għal qalbek b'mod partikolari traduzzjonijiet. Għalfej? Iva nemmen ħafna illi kultura għandha tkun esposta għal kulturi oħrajn għax inti jekk neħdu pereżempju Malta, jekk tieħu letteratura miktuba ġo Malta mill-Maltin, anka minn Maltin li ma jgħixux Malta, dejjem qiegħed timraħ f'ċertu parametri. Imma meta għandek traduzzjonijiet, inti qiegħed tesponi l-kultura tiegħek għal kulturi oħrajn, għal stejjer ġodda, għal karattri ġodda, għal ilħna u vuċijiet differenti u dik tarrikkixxi l-kultura tiegħek stess imbagħad u tixprunak biex tagħmel biex tikteb stejjer isbaħ u iktar imlaħma u iktar interessanti. Xi sfidi forsi partikolari meta tkun qed tagħmel xogħlijiet bħal daw jew waqt li qed titraduċi? Ija, l-iktar fejn jidħlu termini illi ma jkunux mitħla tal-kultura tagħna. Pereżempju, jekk qed taqleb ktieb illi huwa dwar annimali jew flora li hija partikolari għal ċertu post u li hija aljena għal Malta, allura trid tagħmel ċerta riċerka biex tara jekk hemmx kliem illi tista' tuża f'dan il-kuntest, jekk m'hemmx kliem minn fejn tista' tissellef jew tistax tivvintaħ inti. Jiġifieri jkun hemm ħafna xogħol in the background ħanejduha kif inhi. Nowell Proset, ħafna, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Grazzi lilek.